L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA tajt li se tkun qed tieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa b'rabta mar-roqqa ta' slime li ġiet irrappurtata fl-aħħar jiem f'Ħondo ir-Rumien. Permezz ta' stqarrija s-sibt wara nofsinhar, l-Awtorità qalet kif qed tagħmel spezzjonijiet ta' monitoraġġ fl-ibħra u l-bajjiet Maltin biex dawn ikunu mħarsa u protetti skont il-liġijiet ambjentali. Hawn spjegat kif l-Awtorità qed tagħmel dan b'mod partikolari fil-każ ta' Ħondo, bajja li saħansitra għandha il-Blue Flag fejn koordinat ħidma ta' tindif b'konsultazzjoni mal-Ministeru ta' Għawdex u l-Kunsill Lokali tal-Qala. Fil-fatt fl-aħħar jiem fost dawk li appellaw biex titieħed azzjoni dwar dan il-każ kien hemm is-Sindku tal-Qala Pawlu Buttigieg li permezz ta' filmat fuq il-midja soċjali wera dak li kien hemm fil-bajja li ħoloq inkonvenjent għal dawk li żaru il-bajja minn barra l-ħsara ambjentali. Intqal kif il-Federazzjoni tal-Fish Farmers ġiet identifikata bħala responsabbli tal-slime li ġie rapportat u bekk tqabdet tiġbru u tnaddaf l-ammont ta' żjud li ċappas ir-ramel tal-bajja. Dan kollu sar taħt is-sorveljanza ta' uffiċjali tal-istess awtorità. Barra minn hekk l-ERA stqarret li qed tikkunsidraw kollazzjoni permezz ta' multi amministrattivi fuq l-operat tal-Fish Farm fuq il-ksur ta' kundizzjonijiet tal-permess ambjentali li huma intigżi biex jillimitaw il-ħsara ambjentali. Fl-istqarrija l-ERA temmet ħeġġeġ lill-pubbliku biex jiġbed l-attenzjoni tagħha u jirrapporta kontaminazzjonijiet permezz tat-telefon fuq 2292 3500 biex tkun tista' tittieħed kull azzjoni li tkun meħtieġa. L-Awtorità innutat ukoll kif dawn l-azzjonijiet jittieħdu għal kull każ li jitinvestiga.